Jiena Jason Aloisio nilqakom semmija ta' dan l-istazzjon għal programm ieħor fis-sensiela ġmiel in-natura. Palma qiegħed nagħmel f'kull programm, illum se nlaqgħakom ma' personalità oħra li flimkien magħha se niddiskuti suġġett li għandu x'jaqsam man-natura u l-ambjent naturali. Fil-fatt, illum għandi miegħi lil Joe Sultana li mhux l-ewwel darba li kien mistieden f'dan il-programm. U ma' Joe jiena se niddiskuti pubblikazzjoni ġdida li tagħha u co-awtur u li jisimha History of Ornithology in Malta. Merħba mill-ġdid ġew fl-istudio tagħna. Kif għadni kifett, il-ktieb jismu History of Ornithology in Malta. Xi tfisser eżatt il-kelma ornitoloġija? Ornitoloġija ġejja mill-kelma griega ornis, asafar, ornitoloġija hija l-istudju tal-asafar. Meta bdiet l-ornitoloġija f'Malta u min kienu l-ewwel ornitologisti tista' ssejħilhom hekk li kitbu dwar l-asafar ta' pajjiżna? Ara, aħna ħanibdielek l-ktieb jibda iħares lemmin semma dwar l-asafar ta' Malta, anki jekk ma kienx ornitologista, u fil-fatt kien Ġiżwita Franċiż dan li kien kiteb ktieb u semma fl-1575 semma it-tajr tal-priża għal dak iż-żmien il-falkunerija kienet importanti fil-ħajja tan-nies u semma l-asafar tal-priża li jidru Malta. U kiteb ħafna affarijiet oħra fuq il-dan, imma fosthom anke semma xi asafar. Xi snin wara kien hemm il-Ġermaniż Hieronymus Megiser li ikkupjah dan minn hemm għamel acknowledgement, ikkupjah u anke ġab stampa kważi l-istess bħalma kien ġaba dan il-Ġiżwita Franċiż li kien jismu Tevet. U bat iktar tard forsi fejna fina s-seklu 19, naħseb l-istudju svilupp iktar kien laħaq iktar forsi bixra professjonali. Kien hemm xi studjuż hekk li ħallew kitbit tagħhom fuq ornitoloġija f'Malta fuq asafar ta' Malta? Qabel dak iż-żmien kien hemm il għaliex kien hemm ukoll il-kavalliri, ma rridux inżewlu kien hemm kavalliri Franċiżi illi kienu jibatu xi asafar Franza lill-Akademi de Sejans. Kien jibatuhom lir-rumur għax kien qed jagħmel kollezzjoni kbira tal-asafar. Dak iż-żmien l-istudju tal-asafar kien fuq asafar Balzmati u kien hemm ukoll derivil li kien kavallier li kien kiteb l-ewwel paper biex ngħidu hekk l-ewwel artiklu li der fi Franza fuq il-passa tal-asafar ta' Malta. U kien hemm ukoll il-kotba ta' Brisson u ta' Buffon f'Franza illi kienu jinkludu l-Malta. Anki saħansitra kienu jisemmu l-asafar bil-Malti illi kienu jibatulhom l-ismijiet tagħhom il-kavallieri. Iktar tard imbagħad nimmaġina li tfaċċaw xi studjużi Maltin. Liema minnhom hekk tista' semmi u forsi tqishom bħala li l-kitbiet tagħhom huma ta' ċerta importanza? Aħna nqisu il-missier tal-ornitoloġija ta' Malta lil Antonio Xkembri. Għax Antonio Xkembri li kien negozjant imma bħala hobby kien iħobb l-asafar u kien dilettant fl-1843 kiteb l-ewwel ktieb li nkiteb fuq l-asafar ta' Malta li kien bit-Taljan u li fih anke kien minn għalih li kien skopra xi speċi ġdida, il-kanċi ta' filfla, ma kien ġdid, imma min kien id-diskriviħ qabel, ma kienx id-diskriviħ tajjeb, allura meta hu ġie fideh u id-diskriviħ l-ewwel darba ħaseb illi għandu xi speċi ġdida. Kien semmih infatti tal-Acidroma militensis, qed ngħidu għall-kanċi ta' filfla. Imma hu l-ktieb tiegħu f'dik is-sena fl-1843 għamel tliet kotba. Għamel wieħed illi jaqabbel l-asafar li jidru f'Malta ma dawk li jidru ma xi postijiet tal-Italja. Kif ukoll għamel fuq l-ismijiet
ta' xjentifiċi tal-għasafar, il-reċ kienaw bħalla ta' ballata fl-Europa, u dan kien ipprezenta ħanki Napli, waqt, waqt simpozjum kbir tal-ornitologija. Bħala metodi ta' studju li kienu jużaw fl-antik, kif kien u fil-qosor ħafna, kif żviluppa mbagħad matul iż-żmien? Aħna bl-Ingliż fil-ktieb insejħulhom dawn gunshot ornithologists għaliex l-istudju tal-għasafar kien biss kif jaqbdu l-għasafar dak iż-żmien ma kien hawn la tromba la kien hawn jistudjaw iħarsu lejn kif iġibu ruhom l-għasafar kienu biss jisom iqisuhom biex jaraw x'għasafar għaddejjin u biex jiġbruhom f'kollezzjonijiet. L-istudju kien ikun fuq it-sma mejta biex ngħidu hekk u fuq għasafar balzmati. Kważi laqas osservazzjoni ta' safar fl-istat naturali tagħhom ma kienu jagħmlu iktar fuq it-sma ta' safar maqbudin ġie kien l-istudju. Ekku, però mbagħad fil-kitba tagħhom ġieli kienu jgħidu x'kienu jaraw l-għasafar jagħmlu, jiġifieri anke sal fl-1874 li kien hemm Charles Airight kien editur ta' Gazzetta u Malta. U li kien expatriate u kien pubblika ħafna fl-Ingilterra, speċi ġili kien isemmi fuq l-imġibu tal-għasafar, anke li jitadams dak il-ġeologista li kien kiteb ktieb daħal fuq Malta fuq l-Eġittu, isemmi ħafna l-għasafar u semmi anke, per eżempju, illi l-ewwel darba li sema il-Rosignol, dik li għadu l-Nightingale b'Ingliż, Janni, speċi deskrivi l-għanja tiju, anki kif itir il-Merill u l-għanja tal-Merill, ġveri mux fuq ekbis, imma barra minn hekk jibgħatu kol ħafna safar barra minn Malta l-kollezzjonisti u anki l-studjusi tal-safar. Flima żmien mbagħad l-ornitoloġija ħadet forsi żvolt iktar professjonali u x'metodi iktar ħajdu hekk xjentifiċi bdew jużaw. Ara, il-bidla saret u fil-ktieb fil-fatt hemm chapter fuq jismu New Era, era ġdida. Meta twaqfet is-soċjetà ornitoloġika li llum nafuha bħala BirdLife Malta. Twaqfet fl-1962 u wara erba snin introduċiet il-bird ringing għaw Malta u beda vera jisir studju kif għandu jisir tal-għasafar. Ġo, inti semmejt illi l-istudju beda l-iktar fuq iċ-sma mejtin. Dawn il-kitbiet antik li jmurru lura mijiet ta' snin għal l-istudju stallum. Għatandhom valur jew ma sempliċement isu tifkira ta' żmien li għaddew? Għandu valur storiku. Għax inti tittara x'għamlu fil-passat ukoll. Aħna fil- l-idea ta' dan il-ktieb kienet fil-fatt din hi li aħna ma nħallux l-affarijiet speċi jintilfu imma huwa l-ewwel darba li nkitbet din l-istorja tal-ornitoloġija u kifat li bdejna mill-seklu 16 mis-seklu 16 u sal-ġurnata tal-lum. Ġifieri aħna bdejna bil-ktieb fuq il-kultura tal-għasafar f'Malta. Kif kienet fil-passat u kif inhi llum. Kif ukoll? X'tifhem biha bħala kultura? Il-kultura jiġifieri kif kienu jħarsu lill-għasafar. Aħna pereżempju l-ewwel chapter tal-ktieb fih dwar x'instab fuq l-għasafar fl-arkeoloġija. Pereżempju biċċa ċaqqufa jekk kienet imnaqxa b'għasfur fuqha. Bħalma hemm pereżempju fil-ġigantija l-instabet fil-ġigantija fir-raħal tax-xara. Ukoll kif kienu jħarsu l-għasafar. Dak iż-żmien l-għasafar kienu jħarsu biss lejhom bħala oġġett tal-kaċċa. Kważi laqas għall-istudju. L-imbagħad ma' żmien imbagħad ovvjament bdiet tinbidel ukoll għalkemm din il-kultura sa xnajdu l-ispiċċat, però daħlu elementi iktar pożittivi biex ngħidu hekk ta' kif wieħed jista' forsi jgawdi japprezza għasfur u x'hekk. Ekku, jiġifieri llum l-għasafar inħarsu lejhom bħala parti importanti mill-natura ta' madwarna, mill-kampanja u mexjin lejn kważi protezzjoni totali. Ma' żmien, dil forma ta' kif kienet il-kaċċa hawn Malta diġà nbidlet għax illum għandek numru ta' għasafar li ma tistax tispara fuqhom u hemm għasafar li għadna nqisuhom tal-kaċċa u biċċiet minn daq qegħdin jonqsu bħall-gamima pereżempju din nafuha li qed tonqos ħafna fl-Ewropa.
minn fendiġi u jibqa l-fatt jiġifieri li llum għaw apprezzament kbir iżjed tal-għasafar bħala parti mill-natura ta' pajjiżna. Ħalli nduru għall-ktieb proprju, diġa għamilċi referenzi għalih inti fil-fatt. Meta u kif kienet ġietek l-idea li tikteb dan il-ktieb? Ara, jiena niftakar darbilu meta kont qiegħed fid-Dipartiment tal-Ambjent, kien sar simposium mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. U da simposium kien fuq affarijiet ta' Malta u li kienu talbuni biex nagħmel fuq l-istorja tal-ornitoloġija u kont għamilt presentation żgħira dan ilu ilu mhux ħażin. Imma mbagħad minn dakinhar nibtet fija l-ħsieb li nagħmel hekk u bdejt niġbor il-materjal. Għax dan għajna niġbru il-materjal kważi iktar minn 30 sena biex wasalna issa u bdejna nikdbu dan il-ktieb f'dan l-aħħar 3-4 snin. Issa, Joe, Malta hi pajjiż żgħir, kif kien irnexxilek issib biżejjed materjal biex tippubblika dan il-ktieb illi jekk tara huwa voluminus sew ġifieri? Ma rridux li nsew illi Malta kienet speċi il-point of call għal dawk l-Ingliżi li kienu meta fil-passat li kienu jridu jmorru fil-vant nofsani. U Malta kienet hub minn dejjem tal-vapuri. Allora kienu jiġu wkoll ħafna ornitologisti li kienu jkunu sejrin l-vant jieqfu għaw Malta, kienu jmorru il-suq tal-belt fejn kien kull għasfur li jinqatel l-kbir jew żgħir kienu jibagħtuh biex jibgħu ħallikel. U kienu jimborru specifikament, per eżempju, fis-suq tal-belt biex jixtu dal-għasafar għal-kollezzjonijiet tagħhom. U kienu għaw ħafna li kienu jibatu anke minn Malta l-għasafar l-dawk li kienu jistudjaw fuq l-għasafar barra minn Malta u jipublikaw il-kodba. Biżjed nsemmilek li, per eżempju, Dresser li kien kiteb il-ktieb Birds of Europe bxiet minn volumi fih ħafna stampi bil-kolur illi jgħidlek taħt dawn huma minn safar mibawtin minn Malta. Tiskanta kemm Malta kienet minn dejjem qisha interessanti għal barranin, speċjalment għal l-Ingliżi li konna għal ħafna snin kolonja tagħhom. Jiġifieri dawna kienu jżommu records, waħda mill-sorsi prinċipali ta' informazzjoni kien is-suq tal-belt, fejn kienu ħafna mit-tajr maqbut li kien jinbih għall-ikel. Min records li ħallew, hemm xi indikazzjonijiet pereżempju ta' ċertu tajr jew għasafar dak iż-żmien probablement kienu komuni ullum forsi bil-kemm għadek tarhom? Iva, kien hemm ħafna minn dawn, jiġifieri diffiċli biex noqogħdu nsemmu l-eżempji kollha, imma ma rridux ninsew illi matul iż-żmien kien hemm iktar pressjoni fuq il-kampanja u fuq l-għasafar u fuq mhux fuq l-għasafar biss, fuq in-natura kollha. Fil-fatt forsi għalhekk bħal qed isir dan l-isforz kollu għal ħarsin tan-natura. Imma wieħed kien jara li l-Ingilterra, per eżempju, fejn kienem ħafna li kitbu fuq l-għasafar ta' Malta, kienu minn dejjem interessati, kienu minn tal-bidu li kienu interessati li kollhom journals tal-ornitologija u fihom issib ħafna kitbiet minn dawk li kienu jiġu għaw. Il-kontenut tal-ktieb, fiex jikkonsisti? Ara, dana fih tliet chapters. L-ewwel chapter dwar l-għasafar fil-kultura Maltija, imbagħad fuq dawk il-kitbiet li kienu kitbu qabel ma beda kiteb il-ktieb għandhom lo xkembri, jiġifieri infatti jisbu The Earliest Contributions. It-tielet chapter għandek fuq il-ħajja ta' Antonio Xkembri u fuq il-kitbit tiegħu, imbagħad għandna wieħed fuq Charles Wright li kien kiteb ħafna fuq Malta, b'kollox hemm 13 chapter. U jispiċċa bit-chapter New Era, jiġifieri l-bidla minn dik li konna ngħidula ornitoloġija tas-center għal ornitoloġija kif nafu għallum, studju veru tal-għasafar bl-ekoloġija tagħhom u bil-bioloġija tagħhom ukoll. Joe, ħanieqfu għal-moment mill-intervista tagħna u sakemm nieħdu ftit tan-nifs nisimgħu lil Desiree Falzon taqra silta mill-ktieb tiegħek History of Ornithology in Malta. Thank you.
Ajus de Soldanis published several books, but some of his other works, including two of his famous manuscripts, herein referred to, were not published during his time. He is generally regarded as the father of Maltese lexicography and father of Gozitan historiography. In his historical account of Gozo, Ajus de Soldanis wrote that during the year many species of birds flew over the island. He mentioned a number of birds cited earlier by Abela, including peregrine falcon, saker falcons, eagles, merlins, Eurasian sparrowhawks, common snipe, turtle doves, common quails, and thrushes. He also referred to the trapping of peregrine falcons and to game hunting, and lamented that in 1712 almost all game on Gozo was exterminated by excessive hunting. In the course of mentioning and describing place names in Gozo, Ajus de Soldanis listed several caves below the sea cliffs at Tachench, and wrote that in these caves just mentioned breed certain small flying sea creatures, who by day live in the openings of these caves and fly out to sea at night to feed. Wherever they stay, they leave behind a strong pungent smell. Several fishermen assure me that these creatures breed in none of the other caves in Gozo or mainland Malta. Ajus de Soldanis mentioned this fact to Turgot, a Parisian knight of Malta, who visited Gozo in July 1746 to look for rare species of plants and birds. He wrote that Turgot captured 8 specimens of these seabirds, which I saw both in and outside the nest. They were the size of a thrush, with a black beak similar to that of a pigeon, with the eyes somewhat a little closer to the upper part of the head, and 2 webbed feet similar to those of ducks. Turgot could not identify them, and, according to Ajus de Soldanis, he later sent some specimens to a Mr. Lemieux in Paris, an Accademico Virtuosissimo. Recent attempts to trace these specimens in Paris failed. The authors have been informed by the authorities of the National Museum of Natural History in Paris that it is very unlikely that birds collected in 1746 could have remained well preserved. It was only at the end of the 18th century that long-term preservation of skins was perfected through the use of savon de Beaucaire, borax. All the specimens of the genus Hydrobates, storm petrels, presently in the Paris Museum, were collected after 1800. Il-ktieb inkiteb minnek u minn John J. Borg. Kif qassamtu ix-xogħol? Ara, l-ewwel nett ta' minn jgħid li John Borg huwa senior curator li huwa inkarigat illum mill-Mużew tal-Istorja Naturali. Jiena kont bdejt nikteb dan il-ktieb u tlabtu biex jenni li xuha kellu kuntatti ħafna mal-mużewijiet barra minn Malta fil-fatt ġabar li ħafna informazzjoni. Jien ġeralment kont nikteb il-chapter l-ewwel pjanajt il-ktieb imbagħad kont nikteb il-chapter u ngħaddi ilu u jżid jgħid li x'għandna nżidu jew x'għandna naqsu u kont nitolbu ħafna biex jakkwistalli l-informazzjoni u tgħidx sibna fil-mużewijiet barra minn Malta informazzjoni li għandha x'taqsam ma' Malta f'dal-ktieb. U biżejt ngħidlek li fih kif għadlek 13 chapter minn barra li fih anke 3 appendici u anke bibliografija twila. U x'fihom dawn l-appendici u l-bibliografija? Ara, l-appendici hemm wieħed ukoll fuq l-istorja tal-avian paleontology, ġifiri il-paleontologija tal-safar, l-Adam l-instab tal-safar, studju ġifiri ta' din il-forma. Hemm ukoll l-istorja tal-Mużew tal-Istorja Naturali ta' Malta, tal-kollezzjoniet tal-safar li kien hawn f'Malta, u hemm ukoll appendix minnhom huwa dwar asafar li llum jinstabu fil-mużewijiet ta' barra minn Malta, jiġifieri kellna biċċa xogħol kbira biex insibu dal-affarijiet. Imbagħad jispiċċa
bil-bibliografija li tibda mill-1962 minn meta bdiet is-soċjetà ornitoloġika. Għaliex qed ngħidlek? Għaliex fiċ-chapters l-oħrajn hemm ir-referenzi kollha tal-kotba qiegħda f'forma ta' footnotes. U rridna nagħmluhom fl-istess page, anki l-notamenti hemm fl-istess page, mhux fit-tarf taċ-chapter, ħalli dak li jkun waqt li jkun qed jaqra l-ktieb iħares taħt il-page stess u jsib ir-referenzi minn fejn. Għax aħna ma msemmejna xejn mingħajr ma għamilna referenza minn fejn ġibna dall-affarijiet. Il-bibliografija li għanna mill-1962 hija kemmxejn twila, ila għaliex daħħalna kull man kiteb mill-1962 sal-lum. Anki jekk hemm paragraf żgħir f'dak li huma ornitoloġija, mhux dak li deher fil-gazzetti u affarijiet hekk. U din ħadkun l-ewwel darba bibliografija illustrata, jiġifieri ndaħlu anke ritratti ta' xi journals u ta' xi kotba u anke ta' xi għasafa li hemm miktubin fuqha. Irrid ngħid l-iktieb kollu li fih 392 faċċata huwa illustrat ħafna b'ħafna ritratti huwa bil-kulur kollu, ovvjament jekk inti se tuża ritratti ta' nies antiki huma black and white. Imma l-bqija għandna wkoll ritratti ta' safa li jissemmew fil-ktieb u anke ta' kotba u ta' manuskritti u ta' diversi stampi oħra. Ġifieri anke dawn l-istess ritratti jiġu naħseb ir-riċerka vasta li għamiltu fis-snin li għaddew biex ħriġtu dina l-publikazzjoni u x'hekk. Iva, għanna sibna ritratti, jien per eżempju sifirt l-darbit l-Ingilterra, ħabba fek biex namel riċerka. Sur Borg ġiju kol darba miħaj. Meta kien ikun imsifer għal xi laqgħat kien jagħmel riċerka wkoll, mar anke Franza u kellna bżonn inġibu xi kotba. Però llum ta' min jgħid ukoll illi l-internet jgħinek. Għax fuq l-internet issib xi kotba illi hawn Malta ma ssibhomx li huma antika ħafna. U tista' ssibhom fuq l-internet li jkunu jsir qed taqrahom minn ġo biblioteka. Imbagħad il-biblioteka kemm ta' Malta u kemm ta' Għawdex, ħratni għal dawn l-affajiet li konna nsibu, sibt ħafna għajnuna mill-librarians, kemm ta' Malta kif ukoll minn ta' Għawdex. U barra minn hekk irid nirringrazzja wkoll lil dawk li jieħdu ħsieb l-arkivi, pereżempju l-arkivi li hemm fl-imdina u l-arkivi li għaw Għawdex fil-biblioteka għax dawk li jieħdu ħsiebhom għenuna ħafna. Smajna ħafna fuq dan il-ktieb, ġo, meta ħajkun fidejna? Ara, l-ewwel kotba se jkunu printed fid-disa ta' dan ix-xahar ta' Deċembru. U sal-15 ta' Deċembru ikun kollu fidejna biex inkunu nistgħu nillanċjah. Set illanċjah ovvjament BirdLife Malta, irrid ningrazzjaw pereżempju Saver Balzan ħasib biex isib il-printer u biex isib anke il-publisher li se jkun mal-publisher ma' BirdLife Malta. Il-prezz se jkun ta' 50 euro, għaliex kif għatlek huwa ktieb voluminous, imma dawk li japplikaw għal kopja qabel il-15 se jkun hemm pre-publication offerta li se jkun ta' 40 euro. Dan il-lunch se jsir fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt fil-15 ta' Diċembru fil-6:30 fil-għaxija, ovvjament ikunu hemm jiġu għalih dawk li se jkunu invitati. Irrid ngħid li se jonorrana bil-preżenza tiegħu Judge Giovanni Barnello li huwa minn barra li huwa li kien imħallef fl-Ewropa huwa wkoll storiku kbir u se jkun il-main speaker biex ngħidu hekk waqt il-lunch. Wara dan il-ktieb, x'sena nagħmlu ġo, ħadd istrieħ jew ħadd tkompli fuq xi biċċa xogħol oħra? Naħseb k'nistrieħ immut jien. Għandi diġà ħsieb ta' ktieb li ħanamlu ħadi fuq l-ismijiet tal-Safar, imma mbagħad għandna ktieb qiegħed fil-pipeline fuq l-Safar ta' Malta biex we update dak li konna għamilna snin ilu. Ħajkunu forsi l-istess awturi ta' meta ippubblikajna The Breeding Birds of Malta u beħsibni ma surbux nikteb ukoll ktieb fuq filfla għax inna immorru hemm nistudjaw fuq l-safar u n-natura għal żmien twil.
wieħed fuq Filfla u ieħor fuq il-ġebla tal-ġeneral. Proset ġew ta' dan it-tarif u niżgurak li s-semmija ħadu gost jisimgħu u sabuh interessanti bħalma ħadu gost nisimgħu sibtu interessanti jien. Nirringrazzjak ta' l-intervista u jekk ikollok bżonn il-qudiem taf li dejjem issibni. Huwa pjaċir tiegħi ġew u żgur li ħajkun hemm opportunitajiet oħra meta niġi nħabbat lek il-bieb biex nitkellmu dwar xi soġġetti ieħor li għandu xi jaqsam mala safar f'pajjiżna. U lilkom semmija nirringrazzjakom talli oġobkom tqattaw din in-nofsija magħna, l-appuntament tiegħi għal magħkom huwa għal bħallum ġimgħa. Insellmilkom.